Jidher li waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħal Prim Ministru Lawrence Gonzi minkemm ilu li ħafedeħ il-Pulizija wara r-riżenja ta' Carmen Surbonici kienet dik li jiddikjara li t-talba l-kumpens magħmula mill-Assoċjazzjoni tal-Pulizija għar-rigward tal-overtime kienet bla bażi. Dan ifisser li pakkett imwiegħed sena ilu ta' 7 miljun euro sfuma fix-xejn. F'Mejju tal-2011 waqt laqa bejn l-Assoċjazzjoni tal-Pulizija u l-eks Ministru Carmen Surbonici, il-Gvern kien ippropona li kien lest li jħallas 7 miljun euro biss mit-58 miljun euro li qegħdin jitolbu l-Pulizija għall-overtime illi ilu dovut 19 il-sena sħaħ. Xahar ilu is-sitwazzjoni dehret li se tiġi konkluża hekk kif l-eks Ministru Carmen Surbonici ftit jiem biss qabel ir-riżenja wara li ġie sfiduċjat fil-Parlament qal li s-sitwazzjoni kienet se tiġi konkluża. Għaddew diskussjonijiet u saret laqgħa wkoll mal-Malta Police Association fuq di u jekk il-bambin irid fil-jiem li ġejjin inkunu nistgħu nikkonkludu. Madankollu it-tnejn fil-Parlament fuq mistoqsija tad-Deputat Laburista Michael Falzon, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi bħala Ministru tal-Intern wieġeb illi t-talba l-kumpens magħmula mill-Assoċjazzjoni tal-Pulizija għar-rigward tal-overtime kienet bla bażi. B'kollox huma mal-1500 pulizija illi ilhom snin jitolbu lill-Gvern sabiex jitħallsu għall-overtime illi jmur lura 19-il sena. Il-Pulizija qegħdin jisqgħu illi jitħallsu skont il-kundizzjoni tas-servizz u skont ċirkulari 63 tal-1993 maħruġa fl-ewwel ta' Settembru ta' dik is-sena. F'paġna 4 ta' din iċ-ċirkolari hemm miktub illi l-Pulizija se jibdew jitħallsu bir-rata ta' sija u nofs għal kull sija żejda illi jaħdmu bħala overtime. Din iċ-ċirkolari kienet iffirmata mill-Kummissarju ta' dak iż-żmien George Grech. One News talab reazzjoni tal-Assoċjazzjoni tal-Pulizija fejn din informatna li qiegħda tistenna parir legali qabel tagħti xi kumment.